Sa'ottubru, pajjiż nattira aktar investiment dirett barrani mis-sena l-oħra li kienet sena straordinarja ekonomikament. Dan minkejja l-isfidi li ħolqot il-pandemija madwar id-dinja. Dan stqarru il-Ministru l-Ekonomija Silvio Schembri fil-Parlament waqt l-estimi tal-budget. Il-Ministru Schembri ħabbar li twaqqaf working group li identifika żewġ fabbriki kbar fħal far li mhumiex jiġu utilizzati bilan li jiġu rranġati f'numru ta' kumpaniji żgħar li jistgħu jiġu utilizzati minn investiment dirett barrani. L-iskopu li daw il-proġetti li ġew approvati matul daw l-aħħar 3 snin nibdew immedjatament naħdmu fuqhom ħalli nakkomodawhom ġew pajjiżna u jibdew l-operat tagħhom. Hemmhekk qegħdin nikkalkulaw li hemm madwar 9 proġetti li nkunu nistgħu nakkomodaw f'dawn l-ispazji. Daw il-proġetti wieħedhom qed nikkalkulaw huwa previst li jikkreaw mal-150 impjieg ġdid u madwar investiment ta' 7 miljun euro. Intant id-deputat Laburista Mirjam Dalli sostnet li pajjiżna huwa pajjiż attrajenti għall-investituri għaliex il-pajjiż innexxielu jsostni lilu nnifsu waqt mument ta' sfida. Mill-pajjiżi kollha madwar id-dinja pajjiżna kellu l-aktar rispons b'saħħtu bi spiża ta' kważi 20% tal-ekonomija Maltija biex issostni l-impjieg min-negozji. U r-riżultati, Sinjura President, ma jiġux waħedhom. Jiġu għaliex il-pajjiż ikollu pjan biex jindirizza l-isfidi tal-mument u għaliex jippjana l-futur. Pajjiżna kien u għadu attrajenti. Dan fil-waqt li d-deputat Laburista Clyde Caruana tenna li l-gvern kien kapaċi l-għaddaqqa tal-pandemija, għal kontrarju ta' dak li qed jiżvolġi madwar id-dinja. Issa li ġejna fis-siegħa tal-prova, dan il-gvern kien kapaċi, kontrarju għal dak li qed jiġri f'pajjiżi oħra, illi jagħti s-sosten meħtieġ lill-ekonomija tal-pajjiż.